eluf ta' snin ta' storja sa minn żmien il-Bronż sa żmien ir-Rumani u l-Kavallieri. Din hija ċ-ċittadella rinnovata permezz ta' fondi Ewropej. Il-ħamis infetħet mill-ġdid iċ-ċittadella, il-belt storika fil-gżira ta' Tliet Għoljiet. Taħt xemx tiżreġ u żiffa ħafifa, il-ġebel safrani tal-fortifikazzjonijiet derile u saħħar lil dawk preżenti. B'investiment ta' 14 miljun euro, fosthom 12 miljun u nofs minn fondi Ewropej u l-kumplament finanzjati mill-Gvern Malti, iċ-ċittadella reġgħet ġiet fl-istat li jxirqilha. Il-Prim Ministru Joseph Muscat, preżenti għal ftuħ ta' rinnovazzjoni ta' din il-belt ċkejkna fid-das iżda kbira fl-istorja, seta' japprezza ix-xogħlijiet. F'diskors li għamel tal-okkażjoni wera sodisfazzjon tiegħu għall-ħidma li saret u saħaq li jinsab impressjonat bit-twettiq ta' dan il-proġett. Qal li lil mill-battibekki politiċi ta' min beda u lesta l-proġett, ir-rinnovar fiċ-ċittadella sar b'ħidma kollettiva favur it-tisħiħ ta' dan il-wirt storiku. Mal-Prim Ministru naqat il-Ministru għal-Għawdex Anton Refalo li tkellem dwar ix-xogħol li l-Gvern għamel bir-reqqa, partikolarment fil-ħruġ ta' tenders biex seta' jsir dan il-proġett. Huwa importanti għalhekk illi issa din il-belt intu għal-ħajja. Fis-sens li ma tkunx belt mejta li sempliċement ġew it-turisti jarawha, imma huwa belt illi jiġu għaw it-turisti anke bil-lejl, ġew restaurants fimt u tkun vibranti. U naħseb dik hija challenge dan issa li nagħmluha belt li tkun vibranti. Aħna għandna ħsibijiet, għandna sfidi kbar għal-ġejjieni. Waqt ċerimonja apposta li saret, spikka l-istakament ta' nies lebsin ta' soldati li animaw lin-nies preżenti. Il-perit Teddy Busuttil, responsabbli mit-twettiq tar-restawr, spjegalna li dan il-proġett kellu sfidi kbar biex fil-waqt li t-tisbieħ isir, is-siti storiċi mitfuna taħt iċ-ċittadella jiġu preservati. Dan il-proġett bdejna madwar sentejn 14 ilu. Aħna bdejna l-proġett u waqt l-iskavar sibna ħafna affarijiet arkeoloġi u bekk kellna nibdlu il-pjanti u l-sfidi li sibna kienu kbar. L-affarijiet li sibna tal-arkeoloġija għamlunna koraġġ biex nagħmlu dal-proġett differenti, integrajnihom. L-affarijiet li sibna preservajnijom u ħajibqgħu jitgawdew għal-ġenerazzjoni futuri. Bla dubju li sfidi li semma l-perit inbidlu f'opportunitajiet għaliex iċ-ċittadella llum hija fonti mimli storja, kultura u żbuħija arkitettonika.